F'ċerimonja fil-Palazz tal-President f'Jum ir-Repubblika, il-President Marie-Louise Collier Oppreka libset il-medalji u l-unuri fuq dawk mogħtija titlu ta' ġieħi Repubblika. Ieħtat ħatrit fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu lil 12 persuna u 10 persuni oħra nataw il-medalja għal-Qadi tar-Repubblika. Il-Kuntistabli Simon Xkembri kien fost dawk ippremjati bil-medalja Qadi tar-Repubblika għassem li dejjem ta' b'ħidma kontinwa u dedikata fil-Korp tal-Pulizija u fisser l-importanza ta' din il-medalja mogħtija. Hija xi ħaġa imprezzabbli kemm għalija u kemm għall-familja tiegħi. Nixtieq ningrazzi wkoll lil sħabi li flimkien għamilna l-fondazzjoni Simon Xkembri Blue Lights Foundation. Tonio Borg, ex-Ministru ex-Kummissarju Ewropew, ingħata l-onur ta' ġieħi Repubblika, dak ta' kumpan tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu u ddedika din il-ħatra l-familja u l-kostitwenti tiegħu. Lill-membri tal-familja imma wkoll lil dawk li sostnewni matul iż-żmien li għenuni l-kollaboraturi li ħadmu miegħi u anki l-kostitwenti li kienu jivvotaw li meta kont fil-politika. Fis-tqarrija l-Partit Nazzjonalista feraħ lill-ex Viċi Prim Ministru u ringrazzjah tas-sehem li ta' fil-politika. Bħala uffiċjali tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu naqdu John Dalli u Adrian Vassallo, ex-membri parlamentari laburisti. Ir-riċerkatur tal-kanċer Emanuele Di Villabianca u Michio Endo, promotur ta' Malta mal-poplu Ġappuniż, ingħataw it-titlu ta' uffiċjali onorari tal-Ordni. Fost il-membri ġodda fl-Ordni hemm Joana Bela, konsulenta ta' riabilitazzjoni tal-Arkivju Notarili, Albert Marshall, xandar, Michael John Bianchi, negozjant, Paul Falzon Sant Manduka, imprenditur, Monsignor Joseph Farrugia, promotur tal-kultura Awċija, il-Mibki Charles Micheli għal-ħidma tiegħu favur il-foqra u Clayton Mikallef, attiv fost il-persuni b'diżabilità li kellu messaġġ provont dwar it-tifsira liħ tal-unur. Naħseb xi jfisser kieku l-ewwel li tirċievi nur bħal dan tittamel eżerċizzju ta' riflessjoni fi skiet. Ovvjament għax di mhix xi ħaġa li sempliċement fuq żewġ saqajn tajt sempliċement se tfisser. Naħseb huwa mument li wieħed jidħol f'qoxortu jirrealizza li la ġejt rikonoxxut hemm bżonn li terġa' tidħol ġol umiltà tiegħek u tiżen x'għamilt, x'm'għamilx, fejn kien tajjeb, fejn kien ħażin. Fost in-nies li nagħtaw il-medalja għal-Qadi tar-Repubblika hemm Roderick Buffington, ex-ġurnalista tal-SBS fl-Awstralja, l-attriċi Josephine Mahoney, Arthur Gruppetta, pubblikatur, l-induratur Gianni Paċ, ix-xandaru kittieb George Peresso, David Michael Xkembri li hu promotur tal-wirt kulturali u skopert fil-qasam marittimu, l-emigrant Malti fl-Awstralja Frank Loris Xkembri u l-promotur tal-kultura Maltija f'Kalifornja Louis John Vella. Ġie rikonoxxut l-eks-sindku tal-Belt Ġermaniża ta' Adeno, Bernd Schifart, li kien strumentali mal-Kunsill Lokali Nazzjonalista tal-Medliħa ta' 20 sen ilu, immexxi mill-eks-sindku Joseph Borg, biex seħħ l-ewwel ġemellaġġ li qazzar minn Kunsill Lokali Malti. Huma li snumana l-sodisfazzjon li din il-kisba storika ġiet irrikonoxxuta. I was surprised when I got the invitation and very honored about this medal. Dan ġemellaġġ li gawdew minnu ħafna mill-poplu tal-Mellija, mod speċjali l-għaqdiet u anke individwi fejn jidħlu arti u dak kollu li bniedem kapaċi jagħmel. Intant, il-Forzi Armati ta' Malta fakret l-44 anniversarju tar-Repubblika Maltija bit-trubing tal-kulur presidenzjali, ippreżentat lill-Forzi Armati fl-2014. Din il-parata saret tal-ewwel darba s-sena l-oħra wara li kienet ilha massir mill-1900 f'Malta. Għat-8:30 filgħodu, il-banda tal-Forzi Armati mexxiet il-parata tal-Forzi Armati fuq quddiem minn quddiem il-binja tal-Parlament sa Pjazza San George, fejn saret wirja minn diversi stakkamenti tal-Forzi Armati akkumpanjati mużikalment mill-istess banda. Wara l-parata, it-tfal kellhom iċ-ċans jiġbru l-iskratax li ħallew warajhom is-soldati meta ġie sparat il-fedeġwa.